Fl-2017 bdiet bit-traġedja oħra. Aktar imwiet fl-ibħra tal-Mediterran. 200 immigrant terqu u friżaw fl-ewwel 15 tal-2017. Min irnexxielu jsalva qal l-Uffiċċju Internazzjonali tal-Immigrazzjoni li rriskja ħajtu sabiex jaħrab l-abbużi u l-vjolenzi fil-Libja. Ħassewhom mingħajr tama li fli jitfgħu ħajjithom f'idejn traffikanti li tefgħuhom fuq dgħajjes f'kundizzjonijiet ħżiena tal-baħar. 25 immigranti ieħor huma maħsuba li mietu, din id-darba huma jaqsmu bejn il-Marokk u Spanja. Skont ċifri tal-Ġnus Magħquda din is-sena biss minkejja li għadu għadda l-ewwel xahar tas-sena, aktar minn 3,000 persuna li qed tfittex l-ażil daħlet fl-Ewropa, l-aktar mis-Sirja, Afganistan u Niġerja. Ċifri li ħafna drabi lanqas għadhom biss jagħmlu l-aħbarijiet tant kemm saru kwotidjanità. Pajjiżna meżmin jirċievi numru kbar ta' migranti, speċjalment meta tqis iċ-ċokon ta' gżiritna u kemm jgħixu nies fuq din il-gżira. Fl-2006 kienu waslu pajjiżna 1780, fl-2007 1702, fl-2008 2775, fl-2009 1474, fl-2010 47, fl-2011 1579, fl-2012 1890, fl-2013 2008, fl-2014 569, fl-2015 106 u s-sena li għaddiet 24. Dan ifisser li f'10 snin waslu pajjiżna kważi 14,000 immigrant, medja ta' 1,400 immigrant kull sena. Dawn mhumiex biss numri, dawn huma persuni li rriskjaw kollox u telqu qraba ħbieb bit-tama li jgħixu ħajja aħjar. U dawn huma l-fortunati għax irnexxilhom jaslu fl-Ewropa qawwijin u sħaħ. Eluf oħra ma tkunx missithom din l-istess xorti. Minkejja tul dawn l-aħħar 3 snin in-numru ta' migranti naqsu dan ma jfissirx li ma jistgħux jerġgħu jiżdiedu u ma jfissirx li traġedji fil-Mediterran m'għadhomx ikomplu jseħħu ta' spiss.